u tibda din il-ħid Grillo joħroġ b'saħħtu ħafna. Bejn 12 u 27 ta' Lulju 12 l-atleta student se jxuddu fuqhom il-flok Malti f'Dusseldorf il-Ġermanja biex jikkompetu fil-World University Games kontra 8500 atleta minn madwar 150 pajjiż fid-dinja. L-atleti Maltin se jitilgħu għall-ewwel darba f'isem laqda studenteska Malta University Sports Association mill-Università ta' Malta. Il-President tal-organizzazzjoni Luka Aras qal li l-atleti li għandhom bejn 17 u 25 sena se jkompetu fatt ta' disciplini sportivi. Of 24 people with 12 athletes and the sports are judo, tennis, badminton and track and field. We selected the sports because we felt like they were at a level where they could compete and as well they qualify as students. Tkellimna ma' Beppe Grillo, rebbieħ tad-deb fil-200 metru fil-lob tal-pajjiżi żgħar f'Andorra u rappreżentant Malti fl-Olimpjadi ta' Pariġi. Ħaniġru fil-200 metru, ġifieri għadna nittargetjaw dak il-national record li għadna ma ħadniex. U kol forsi xi semi-final u jekk jirnexxielna final ukoll tkun vera tajba. Raquel Apache naqxet isimha bħala l-ewwel atleta Maltija fit track and field f'kampjonat tal-ogħla livell tal-atletika mill-kulleġġi Amerikani. Hija wkoll ċempjini nazzjonali għal 5 darbiet. Sostniet li bħala atleti sħaba tixtieq tkisser il-perċezzjoni żbaljata ta' xi wħud li jemmnu li tikkompeti huwa biżżejjed. Dik xi ħaġa li trabbejt biha minn kont qed niżgħir u kun nisma' ħafna x'aħna pajjiż żgħar. Atleti ma tantxaw, allura billi nitilgħu f'ċertu kompetizzjonijiet u nipparteċipaw kun biżżejjed, però l-mentalità tiegħi permezz dawn l-aħħar 4 snin inbidlet. M'għadniex inkun kontenta billi sempliċement immur nipparteċipa f'ċertu kompetizzjonijiet irid nirbaħ nagħmilha fil-final. Atleti oħrajn jinkludu lil Katrina Esposito fil-judo, Alex De Gabriele fit-tennis, Samuel Kassar, Ilenia Haber u Francesca Clark fil-badminton. Mill-atletika se jitlgħu Matthew Gallia Soler, Isaac Bonnici, Jordan Patch, Marta Spiteri u Mireia Buġeja. Huma qed jitħarġu mill-coaches Mario Bonello fl-atletika, Franco De Gabriele fit-tennis u Ivan Esposito fil-judo. Delegazzjoni tinkludi lit-tabib Godfrey Sapiano u lil Nick Engerer bħala uffiċjal tal-midja. L-organizzazzjoni ta' tħajr lill-Università ta' Malta lill-Awtorità Turiżmu lill-Ministeru tal-Edukazzjoni għall-appoġġ tagħhom.